Hemm problemi serji, finanzjarji, fejn in-nies qed jippruvaw jaraw kif ħajwaslu. Fejn in-nies qed jippruvaw jaraw kif il-familji tagħhom ħajgħixuhom għal xahar, xahrejn, 3 xhur. Ejja nitħattu fuq investiment. Ejja nitħattu kif il-gvern ħajat is-saħħa xprun ħajġiel il-Maltin in-negozji illi jkollhom il-kuraġġ. Għax qed jorihom fejn sejrin, għax qed jgħidilhom x'inhu l-pjan, għax qed inħallsu il-qudiem. Mela jgħidilhom morru wonfqu dak li ġemmajtu. Il-Partit Nazzjonalista irid ċertezza għal ħaddiema u n-negozji. Il-Partit Nazzjonalista qed ikun propożittiv fid-dawl tal-kriżi li ġabet magħha l-pandemija tal-COVID-19 u qed joħroġ bi proposti li direttament se jgħinu lil familji Maltin u Għawċin. Waqt li indirizza l-Parlament, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija saħaq li Robert Abela u l-Gvern Laburista qed jinsaq eluf ta' ħaddiema li spiċċaw mingħajr xogħol. Ftit ġranet ilu smajnieh jgħid illi ejja mmorru lura n-normalità. U għalilna kif sejjer n-normalità. Allora morru waħdmu, morru lura għax-xogħol minn nhar it-tnejn. Dawk il-11,000 ħankun preċiż, dawk l-10,816 persuna fejn tridhom imorru lura għax-xogħol jekk m'għandhomx impjieg. Insensitività ta' gvern ta' Prim Ministru illi żgħir mhu ħadd għalih. Ma jfisser xejn. Dan fid-dawl ta' statistika riċenti li ħarġet mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li l-Gvern baqa' jmeri sal-ġurnata tal-lum 10,816 persuna jinsabu bla impjieg. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar il-ħaddiema fis-settur tas-saħħa li b'serjetà kbira kisbu riżultanti għal familji Maltin u Għawċin. Dan fil-waqt li Robert Abela kompla jkabbar l-inċertezza ma' kull darba li jitkellem fuq il-medja laburista u ftit wara fuq l-Istazzjon Nazzjonali għal ħin twil. Kulħadd irid n-normalità. Ħadd ma jixtieq jibqa' jgħix fis-sitwazzjoni li qegħdin. Ħadd mill-bnedmin li qegħdin f'pajjiżna, fl-Ewropa, fid-dinja, huma mdorrin joqogħdu ġewwa, ma jintaqgħux ma' xulxin, ma jitanqux, ma jaħdmux, ma jirsistux, ma jorqux, ma jmorrux, ma jqumux filgħodu biex imorru fuq il-post tax-xogħol. Ma da ma tfissirx illi inti taqbad u l-kawtela tarmija, laqal tarmih u allura żżid l-inċertezza. L-inċertezza da dawk li qegħdin fin-negozju u Robert Abela ma jtihom ebda komfort. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista semma kif eluf ta' ġenituri għadhom ma jafux se jiġri dan fil-waqt li sensiela ta' professjonisti u unions li esprimew ruhom ikkundannaw dak li qal Robert Abela dwar l-amnestija. Adrian Delija ingħaqad mat-talba ta' ħafna u talab biex il-Prim Ministru jippubblika risk assessments li fuqhom qed jibbaża d-deċiżjonijiet tiegħu biex il-poplu Malti verament iserraħ rasu. Intant waqt id-diskors tiegħu Adrian Delija tkellem dwar diversi temi oħra fosthom l-aħbar li ħarġet fil-medja tal-bejħ tal-kumpanija Steward, il-kostruzzjoni u allegazzjonijiet serji fil-konfront ta' membri tal-gvern li qed joħorġu mill-qrati. Jiena nnabbi il-Prim Ministru bir-responsabilità illi l-ewwel darba li jersaq f'dan il-Parlament irrid itina l-informazzjoni, irrid iwieġeb lill-poplu, irrid jiġi hawn u mhux iżeblaħ il-Parlament tagħna billi jagħmel l-announcements pubbliċi tiegħu biss fuq il-One Television u jinjora l-Parlament u jinjora l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. Kien Kutajar, Net News.